€3.75. Din hija ż-żieda li se jieħu l-ħaddiem Malti għas-sena d-dieħla, l-istess żieda għat-tieni sena konsekuttiva u fost l-inqas żidiet li ta' Gvern Laburista b'kontrast ma' żidiet li kien jagħti l-Gvern Nazzjonalista. Ser ikun ta' €75 fil-ġimgħa. Din iżida ferm aktar baxxa minn dik mistennija kif ftit sigħat biss qabel il-preżentazzjoni tal-budget l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'pajjiżna ppubblika l-aħħar ċifri dwar l-għoli tal-ħajja li juru kif fl-aħħar 7 xhur il-prezzijiet komplew jisplodu l-fuq. U wara li għal snin issa l-Gvern kien qed jammetti li l-mod kif tinħadem il-kola trid tiġi aġġornata, il-Ministru tal-Finanzi qal li għadu se jibda jiddiskuti mod ieħor kif tiġi maħduma żieda tal-għoli tal-ħajja mal-imsieħba soċjali. Din hija wkoll prattikament l-unika żieda li se jieħdu il-biċċa l-kbira tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Fil-ġranet li ġejjin ser niltaqa' mal-stakeholders f'dan il-qasam biex nibdew niddiskutu mekkaniżmu ġdid li jaħdem indipendentament mill-kola f'ċirkostanzi fejn l-inflazzjoni titlaq il fuq sew. Fil-budget il-Ministru ħabbar ukoll żidiet għal dawk bidħul baxx. Madankollu dawk li se jkunu qed jibbenefikaw huma madwar 6% tal-ħaddiema kollha ta' pajjiżna u dan għal darba biss. Dawk bidħul ta' inqas minn €14,318 fis-sena se jieħdu żieda ta' bejn €3.47 u €6.50. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Clyde Caruana għad bot ferm il-kontroversji fosthom il-proġett tal-Electrogas. Fil-fatt il-power station tal-gas ma semmit imkien u semma biss il-proġett tat-tieni interconnector, kif ukoll il-possibilità tal-użu tal-idroġenu bħala mezz ta' enerġija. It-tnejn proposti tal-Partit Nazzjonalista. Intant fl-aħħar waslet ukoll l-ammissjoni tal-Gvern dwar is-serq fil-kontijiet tad-dawl, dan wara pressjoni kbira mill-Partit Nazzjonalista dwar dik li Joseph Muscat snin ilu kien sejħilha anomalija. Madankollu minkejja din l-ammissjoni, il-Gvern baqa' ma qalx li lest jagħti lura l-aktar minn €50 miljun li nsterqu dirett mill-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin fl-aħħar snin. Dwar il-grey listing, fattur li mistenni ħalli daqqa ibsa fuq in-negozji u l-investimenti f'pajjiżna, fil-budget kien hemm 4 linji kollox li jgħidu li tfassal pjan ta' azzjoni u li mistenni li jħalli ir-riżultati mextieqa. Iżda l-ebda ħjiel ta' data meta pajjiżna se jinqala minn din il-lista xejn prestiġjuża. Dwar il-ħabs li tant issemma fl-aħbarijiet fl-aħħar xhur għal raġunijiet il-ħżiena ma ntqal prattikament xejn ħlief li s'issir estensjoni. U dwar il-PBS, il-Gvern ħabbar li se jkun qed ikompli investi fix-xandir nazzjonali billi jiżviluppa kamra tal-aħbarijiet ġdida, iżda dwar riforma ta' sustanza ma semma xejn. Sa dan it-tant skont il-Ministru tal-Finanzi, Malta tada se jkollha dejn ta' 61.8% tal-prodott gross domestiku, dejn li qed ikompli jiżdied.